li tipprevjeni aħjar milli titratta. Kien dan il-kliem tal-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-anzjanità attiva, persuni b'diżabilità u l-ġlida kontra d-dipendenzi u l-vizji it-tabiba Marija De Guara meta indirizzat is-seminar dwar il-protezzjoni tal-organi riproduttivi tal-mara f'kull età, organizzat minn National Patients Organization Malta l-NPO li għalih attendiet Mart il-President ta' Malta Miriam Vella. Marija De Guara tkellmet dwar l-importanza tal-prevenzjoni sa mitwelid blajnuna ta' tilqim essenzjali li huwa bla ħlas fil-waqt li tat ħarsa lejn l-anatomija tal-organi tal-mara. It-tabiba De Guara semmiet ukoll l-importanza tal-edukazzjoni sesswali u l-użu ta' kontraċettivi fejn semmit ukoll li kull sena għandu jsir check-up għand ginekologu. Il-pazjent għandu jipparteċipa fl-għażla tal-kura li għandu jingħata wara li jkun infurmat bit-tajjeb u l-ħażin ta' trattament, temmet tajt Marija De Guara. Fetħed dan is-seminar il-President tal-NPO Irene Xkembri li tkellmet dwar l-importanza li naħdmu flimkien fejn għandu x'jaqsam is-saħħa fil-waqt li fakret li l-NPO ġiet imwaqfa blan li jagħtu seta lil pazjenti jaħdmu mal-pazjenti u mhux għall-pazjenti. F'dan l-istess seminar tkellmu wkoll Teresa Gallia Testa, osterika u ginekologa li tkellmet dwar l-anatomija tal-pelvi, Maria Porter li tkellmet dwar is-saħħa holistika fi stadji differenti fil-ħajja tal-mara, it-tabib mediku Michael Għaxaq dwar id-drittijiet tal-pazjent fi rigward ta' interventi mediċi u l-psikologu Nicholas Briffa li fl-intervent tiegħu tkellem dwar kif l-organi riproduttivi jaffettwaw lill-mara psikoloġikament.